Analiżi dwar it-tħul tat-tapering tal-benefiċċju wara li 8 minn kull 10 ħaddiema li benefikaw minn din l-iskema għadhom fid-dinja tax-xogħol u ma baqgħux jirċievu l-benefiċċji soċjali. Permezz ta' din l-iskema n-nefqa fuq il-benefiċċji waslet biex it-taxpayers jiffrankaw mal-24 miljun euro. L-analiżi dwar il-politika ta' Making Work Pay urid ukoll kif l-iskema ħajret 6,000 ruħ biex jidħlu wieqfu fid-dinja tax-xogħol. Permezz ta' din l-iskema, id-Dipartiment tas-Sigurtà Soċjali jibqa' jħallas il-benefiċċju għal 3 snin b'persentaġġ ta' 65% fl-ewwel sena, 45% fit-tieni sena u 25% fit-tielet sena. L-istudju wera wkoll li l-Gvern daħħal 11 miljun u 500,000 euro fi ħlas ta' taxxa ta' dħul u sigurtà soċjali. Il-kap eżekuttiv ta' Jobs Plus, Clyde Caruana, qal li dak li nkiseb f'4 snin f'Malta ħa 17-il sena biex inkiseb fir-Renju Unit, bil-pis tal-għajnuna soċjali mill-Kaxxa ta' Malta jonqos bin-nofs. Qegħdin inħarsu lura biex naraw jekk din l-iskema kienx ta' suċċess jew le. U propju n-numri qegħdin juruna li iva dak il-pjanar kollu li għamilna dak ix-xogħol kollu li kien għamilna illum qegħdin nieħdu l-frott tiegħu għaliex propju rajna illi minn dawk kollha li kienu daħlu fl-ewwel sena 80% tagħhom għadhom fid-dinja tax-xogħol. Din l-iskema waslet ukoll biex dawk fuq il-benefiċċji jonqsu minn kważi 10,000 fl-2012 għal 6,000 is-sena li għaddiet. Fl-istess waqt, bir-riformi li saru, il-qatt naqas b'75%. Irrigwardjaw in-nies l-ammont ta' nies fuq ir-reġistrar fejn qabel kien ikollna madwar 7,500 ruħ li kienu jersqu lejn 8,000, illum l-ammont ta' nies jirreġistraw niżel għal 1,800. Dawk li jieħdu l-benefiċċji saħansitra huma taħt l-1000 ruħ. Dan kollu propju jixed li d-dipendenza fuq il-benefiċċji soċjali niżla drastikament. Is-Sur Caruana qal li biex persuna titħajjar toħroġ taħdem ridet 1,600 euro aktar mill-paga minima biex tikkunsidra tagħmel dan il-pass. Il-Ministru għas-Solidarjetà Soċjali Michael Falzon qal li 70% ta' dawk li benefikaw mill-iskema tat-tapering kienu nisa. Qal li minn 4,000 persuna li kienu jirċievu l-benefiċċju tal-qatt, l-ammont niżel għal inqas minn 8%. Fissret żgur l-iskema ta' tapering of benefits il rnexxiela we really make work pay. Għaliex inti kellek nies, numru sostanzjali ta' nies, bdiet madwar 500 u tal madwar 1960, jekk niftakar sewwa, illi minn flokin meta daħlu fid-dinja xax-xogħol, minn flokin qatalhom il-benefiċċju tal-qatt kollu beden qata ftit fuq 3 snin. Il-Ministru għall-Edukazzjoni Evarist Bartolo deskriva l-iskema tat-tapering bħala suċċess. Qal il-pass li jmissqu li tħejja eżerċizzju li jkejjel l-effett tal-iskema fuq l-imġiba tat-tfal u l-livell edukattiv tagħhom. Mhux biżejjed tħeġġeġ in-nies biex joħorġu jaħdmu u tagħmilhom li jaqblilhom li joħorġu jaħdmu għax se jeqlaw iżjed flus. Imma l-ewwel trid tiġġib l-investiment u toħloq ix-xogħol. Dan it-tkabbir ekonomiku mbagħad trid torbtu mal-ġustizzja soċjali biex inti tiżgura li n-nies joħorġu jaħdmu u jkunu f'sitwazzjoni tajba aħjar milli kieku baqgħu fuq il-benefiċċji soċjali. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.